Ir-rapporter tal-Kunsill tal-Ewropa l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u saltna ta' dritt f'pajjiżna Peter Omzikt f'messaġġ fuq Twitter tenna li kitab ittra biex l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg terranġa nuqqasijiet u l-iżbalji li saru qabel u ppubblika dak li kiteb l-Avukat Ġenerali wara li ikkonfermat li għalissa mhux se tagħti kopja tal-inkjesta li saret lil Simon Busuttil li ma inkjesta saret dwar l-allegat tixħim bejn Kembri u Brighton ta' Nexia BT, skandlu li dwaru kien hemm ukoll investigazzjoni serjissima mill-FIU li ma' investigazzjoni legatament baqet fuq l-iskaffa. Din l-inkjesta ntalbet minn Simon Busuttil f'April tal-2017 wara li kien irċieva siltiet minn rapport tal-FIU li jindikaw li kien hemm żewġ transazzjonijiet ta' 50,000 euro minn xkembri lil tonna lura fl-2015. Fl-ittraq tiegħu huwa qal il-ġustizzja f'Malta tqajjem ċertu tħassib fix-xena internazzjonali, speċjalment minn meta seħħ l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia wara li hi kixfet numru ta' skandli u korruzzjoni li kienu qed isiru minn numru ta' nies involuti fit-tmexxija ta' pajjiżna. Huwa qal l-istituzzjonijiet kbar Ewropej, inkluż l-Assembleja Ewropea u persuni oħra fil-Kunsill Ewropew, esprimew it-tħassib tagħhom permezz tal-Kummissjoni Venezja fil-Manival u l-Greco fejn kollha kummentaw dwar is-sitwazzjoni allarmanti f'pajjiżna fil-qasam tal-ġustizzja. Omzikt qal li l-assassinju tal-ġurnalista mhux biss kien attakk fuq il-persuna, iżda wkoll attakk fuq il-professjoni u l-libertà tal-espressjoni u d-demokrazija u insista li dawn l-affarijiet ma jistgħux ma jingħatawx attenzjoni u dawk li wettqu jew kellhom x'jaqsmu mar-reat ma jkunux ikkastigati. Jittama li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jagħti priorità assoluta lil dan il-każ. Il-Membru Parlamentari Ewropew għalaq fost l-oħrajn billi qal li qed jistenna biex il-Gvern jimplementa minnu fieħu f'qasir żmien ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja u qal li tkun tassew inġabet bidla jekk titwettaq ġustizzja lil dawk kollha li kienu involuti fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u jekk titneħħa l-impunità fil-konfront ta' dawk li wettqu l-aktar skandli korrotti li ħakmu lil Malta fl-aħħar snin.